bil-kelma tajba toħroġ il-far mit-toqba. Pinu kien qatta ħafna ħin jilgħab bil-ġugarelli tiegħu. Kellu kamra mimlija affarijiet u kull ftit ċans li kien ikollu meta toħroġ ġurnata xemx tiżreġ kien joħroġ jilgħab bir-rota li kienu xtrawlu l-mamà u l-papà. Kien jgħaddi nofs ta' nhar sħaħ idur fuq dik ir-rota. Il-mamà ma tantx kienet tafdah u kienet ħallih biss jilgħab quddiem id-dar tagħhom. Tittawwallu ta' spiss mit-tieqa illi tagħti għal barra. Pinu ta' tifel li kien ma tantx kien jagħti każ li jħammeġ kemm il-ħwejjeġ kif ukoll ir-rota u warah jiġri kemm jiflaħ f'kull għadira bl-ilma li kien isib. Għal xejn kienet tajlu l-mamà biex ma jagħmilx hekk għaliex jitħammeġ kollu u jispiċċa jħamġilha id-dar kollha. Darba minnhom, il-papà inserta kien qiegħed id-dar bħas-soltu bil-gazzetta f'idu. U Pinu kien qed jilgħab bir-rota fuq barra. Fin minnhom il-mamà ttawlet il-barra mit-tieqa u għajtet lil Pinu biex jidħol ġewwa ħajjiekol. Il-papà neħħa l-gazzetta minn idu u lesta ruħu ħajjieħu l-platt li kienet ippreparatlu martu. Pinu qabad u daħal bir-rota maħbuġa b'kollox u mela l-kurutur sal-kċina kollu tajn. Hawn il-papà qam minn postu u qabad jgħajjad ma' Pinu. Pinu inħaseb dak l-għajjat u telaq jiġri jibki f'kamartu. Il-mamà marret tipprova tkellmu minn wara l-bib, iżda Pinu ma rridx joħroġ minn hemm. Għalhekk qalet lill-papà li kienu jkun aħjar li jkellmu bil-kelma tajba ħalli jifhem u darb'oħra ma jerġax jagħmel hekk. Kif jgħidu bil-kelma tajba toħroġ il-far mit-toqba. Il-papà wara li kkalma maru stess iħabbat mal-bib ta' Pinu fil-waqt li skuża ruħu għal darba tnejn. Malli sema hekk, Pinu fetaħ ftit il-bib u ħareġ barra minn kamartu. Għanna waħda kbira lil papà, talbu skuża u mar jiġri jġib barmil u mopp. Bla ma ħadd ma qallu xejn, Pinu ħasel l-art kollha waqt li l-papà u l-mamà għadu jħarsu lejh. Kemm qalulu proset ta' dak li għamel waqt li ntefgħu jieklu l-ikel illi preparat il-mamà. Pinu qatt ma reġa' ħammeġ bir-rota u minn dakinhar beda jimsaħ ir-rota b'biċċa mxarba qabel ma jdaħħalha lura d-dar. Sewwa qalet il-mamà li bil-kelma tajba toħroġ il-far mit-toqba. Tifsira. Ħafna drabi aħjar tipprova tirraġuna u tfiem lil ħadd ieħor li jkun żbalja mingħajr ħafna għajjat għaliex jaf jirribella u jibqa' jagħmel il-ħażin. Inqas ma jkun hemm ġlied, aktar jimxu l-affarijiet kif suppost.